Il-President tal-Eżekutiv tal-Partit Nazzjonalista Fenek tajt kemm hi kuntenta bl-istar candidate Salvo Malija. Dan anke jekk Salvo Malija reġa' kien fl-aħbarijiet minħabba l-lingwaġġ li juża. Ftit ġimgħat wara li kien diġà qal li l-Prim Ministru għal ħaġa li ġrat lil pajjiż mill-pest tal-hawn. Kuntenta ġifieri bil-kandidatura tiegħu. Kuntenti ferm bil-kandidatura ta' Sur Salvo Malija. Għax skont Fenek, Salvo Malija huwa riflessjoni ta' dak li jħossu n-nies. Dikjarazzjoni li Fenek għamlita ftit sigħat wara li Malija qal li l-laburisti jitfewqu u minn għalihom ikunu qed jirraġunaw. Min barra li tanija ta' kliem ieħor li ma nistgħux nużaw għax kieku żgur inġibu l-kundanna tal-awtorità tax-xandir. Il-kandidatura ta' Salvo Malija hija riflessjoni, sinjorina, ta' preċiżament x'qed iħossu n-nies. Dwar l-istess suġġett staqsejna lid deputat Ryan Kallus, ma tantx jista' jmer il-Fenek li qed timxi fuq ix-xewqa tal-kap għalkemm dir inqas komdu mill-President tiegħu. U inti Ryan? Kuntent ukoll? L-istess kummenti għandek.